li jintażel persuna minn barra l-entità li jiżdied allura mal-kont tal-pagi tal-Air Malta biex ikun ix-xufier taċ-chairperson f'dik li huma qegħdin isejħula bħala position of trust jidrilna li mhijiex aċċettabbli. L-ewwel għaliex l-Air Malta għandha tfittex illi tara kif tagħmel l-aħjar mir-riżorsi tagħha u kif tagħmel biex kif tmexxi l-ispejjeż tagħha. Apparti hekk ukoll il-messaġġ imħallat li qiegħed jinbagħat. Ma ninsewx li sa ftit ġranet ilu, sa ftit ġimgħat ilu l-impjegati ġew imsejħa mill-management biex jiġu mitluba jagħmlu ċertu sagrifiċċji. Dan ma jagħmilx ġid għal moral fost il-ħaddiema għal min iħares lejn l-Air Malta minn barra u lanqas għal min irid li l-Air Malta timxi l qudiem. L-oppożizzjoni tibqa' kommessa li tara li l-Air Malta ssalva. U kif diġà għamlet kemm il-darba terġa' tenni issejħa l-appell tagħha lill-Gvern biex jersaq lejn l-oppożizzjoni biex jitkellem mal-oppożizzjoni biex jinforma lill-oppożizzjoni dwar dak li qiegħed jiġri għax fin-nuqqas ta' dan aħna jkollna nistaqsu